Matul l-aħħar 4 ijiem l-emerġenza fl-Isptar Mater Dei irċivew il-fuq minn 800 sejħa għall-ambulanza. Fost dawn it-talbiet għall-għajnuna kien hemm 80 persuna kellhom każijiet kritiċi, jiġifieri mart jew ġrieħi li jeddu l-ħajja immedjatament, filwaqt li 24 minnhom għal salvataġġ kumpless jew operazzjoni speċjali twettqu minn timijiet dedikati fuq il-post. Dan innutaħ il-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Bela permezz ta' kitba fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook fejn saħaq li 40% ta' dawn it-telefonati ħtieġu assistenza tinfermiera. Dan ifisser li 400 minn 800 telefonata kienu ta' priorità għolja. Huwa ringrazzja lit-tobba infermiera emergency responders u l-ħaddiema kollha fl-Isptar Mater Dei tal-ħidma tagħhom. Sa dan it-tant fi stqarrija l-Isptar Mater Dei kiteb li dawn in-numri jagħtu spjega ċara tal-importanza tas-servizzi li joffru t-tobba, l-infermiera u l-ħaddiema tal-emerġenza biex jipproteġu u jsalvaw il-ħajjiet kuljum ġewwa Mater Dei. Fl-istess messaġġi appellat lil pubbliku biex is-servizzi tal-emerġenza jintużaw b'mod għaqli u responsabbli u għalhekk il-numru 112 għandu jintuża biss għall-emerġenzi veri ta' ħajja jew mewt. Servizz telefoniku ieħor alternattiv li huwa offrut ukoll bilan li assisti għal mistoqsijiet ta' saħħa li mhux meqjusa ta' teddida fuq il-ħajja tal-individwu huwa n-numru 1400 fejn tista' ċempel u timijiet mediċi jiggwidawk tifhem eżattament x'kura għandek bżonn filwaqt li jevalwaw is-sintomi tiegħek u jiggwidawk lejn is-servizz li jkollok bżonn mingħajr stennija u dewmien żejjed filwaqt li tkun qed tgħin biex issalva aktar ħajjiet li jistgħu jkunu aktar urġenti.